Il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista qalb in-nies għaddejja ġmiela f'kull lokalità minn Għawdex għal Malta. U s-sibt filgħodu kien imiss il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jintaqa' mal-qriema. Akkumpanjat mid-deputati tad-distrett kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, Bernard Grech kellu ċ-ċans li mhux biss jitkellem man-nies li kienu qed jixtru minn fuq il-monti, iżda anke mal-bejjija nfushom. Waqt din iż-żjara Bernard Grech sema' it-tħassib tan-nies dwar ir-realtajiet li qed jaffaċċjaw il-Maltin u Għawċin u magħhom insista li l-Gvern għandu joffri soluzzjonijiet konkreti. Llum mhux biss kellna merħba sabiħa u anke għamlulna appoġġ biex inkomplu naħdmu, imma ħafna nies inkwitati fuq il-kriżi kbira li hawn fil-pajjiż, fuq il-fatt li għandna gvern illi tant huwa maqtuħ min-nies u tant huwa mifxul illi sfortunatament mhux qiegħed jagħti każ il-problemi li taħossu n-nies. Mhux biss jisemmulek it-traffiku, jisemmulek l-għoli tal-ħajja, jisemmulek l-ambjent, jisemmulek anka diffikultajiet kbar fil-lokalità bħal-Qormi minħabba nuqqas ta' direzzjoni tajba fil-Kunsill Lokali u allura hemmhekk tkompli konfermaw kemm il-poplu qed jifhem sew x'qed jiġri anki għaliex qed iħossqu. Il-poplu Malti Għawċi bħalissa jinsab inkwetat ukoll dwar il-kriżi li għandna fil-qalba tal-Gvern. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iffakkar li l-Partit Nazzjonalista kien minn ta' quddiem li jiġġieled għall-poplu biex jinġibu lura it-tliet sptarijiet u issa se jkompli bil-ġlieda għall-ġustizzja sabiex jinġibu l-flus lura l-insterqu u x-xibka ta' korruzzjoni u frodi tinqabad darba għal dejjem. Meta jitkellmu fuq l-għoli tal-ħajja n-nies għax jgħidulek il-prezzijiet dejjem għoljin, dejjem jolew, allura hemm bżonn li jkun hemm tmexxija, jkun hemm gvern li jagħti każ u li jindirizza din il-problema fost oħrajn. Diversi jitkellmu magħna dwar li qatt ma stennew li Roberta Bela jġib ruħu b'dal mod. U allura jippretendu li Prim Ministru ta' pajjiż flok jattakka lill-ġudikatura lill-maġistrati li mħalfin, anzi jagħtihom is-saħħa kollha u jappoġġhom biex issir ġustizzja. Għalhekk Bernard Grech fakkar dwar l-importanza li fit-8 ta' Ġunju kull individwu joħroġ jivvota sabiex jassigura li l-lokalità tiegħu tkun immexxija minn kandidati li verament jixtiequ l-ġid tal-lokalità u membri parlamentari Ewropew denji li jagħmlu ġid lill-pajjiż.